Franċiżi qabelhom ħallinniehom. Bonjour, comment ça va, shooter? Ikolkom xi ħaġa interessant ibatwilna fuq shooter@danusant.com. Għaliex qed titkellem bil-Franċiż? Forsi xi darba jkun hemm xi Franċiż u jagħtuna xi ħaġa lil Malta, L-Amerikani taf x'hom l-istatwa tal-libertà ara x'negozju ta' Lenna bil-kontra, lenna serqulna, serqulna s-sejf tal-Lavallet, serqulna l-gate li kikun ġasbajnielhom, imma insomma ħallija. Ħanajdlek jiena ma nafx dawn il-Franċiżi, ma nafx, imma insomma x'kun qed ngħidu, fiex konna ważal. Taf x'ġobni fil-Franċiż? Is-sense of humor. Fil-Franċiżi? Tieni eżempju. Għax jena mizmin nejx Franza. Għajma. Ġimma. Holiday. U tista teħin kif kont, nejx. Ma kampajċ, ma mil-ġimma. Kważi, minn tisar jafim. Das kem daħuk. Kont nitkellem il-Franċiżi nisar kozi kont. Darba minnom, għabiex norik il-sense of humor taħħom mort nishtri għax rajda l-pilloli biex tonqos fil-pis. Tajjeb u tħalt fil-farmacy. Xu ma jdoq. Skolla. Għantila. Combien le pis pils? Da Franċiż kien. Ixisu cocktail. U imma għaxin għattila, kem pis? Bien. Jena ta' kem jon tonqos. Skur. Għalt li b'100 €. Kam jiswew. Eżatt, tifhem il-sens of humor tagħhom. X'nagħmlu? Nibdew xbej? Nibdew, fiex kiltni daqs kem l-bord. Isma' ħajħanedkom morru nibdew għaliex għandna servizz ġdid ma nafx jekk minn Franza ġida servizz. Tal-Park and Ride. Park and Ride. Park and Ride. Iċ-ċimiterju ta' Dolorata. U għana għanna l-persuna inkarrigat bil-koordinazzjoni kollha tal-Park and Ride ta' ċimiterju ta' Dolorata. Hello, għet tisma'. Għana fini, melentaw. Ejwa, jek ma jitfax lejla meta dom jitfu. Sol ġdid, donnok mela? Ejwa. Jena opportunità, mill-ewwel nara. Dik ma nafx kemm tara jena. Għattak li ma narax. Le. Issa allura x'inhu xogħolok? U għax hawnhekk hawn in-nies li jiġu wkoll għall-funerali, fem? Barra Park and Ride? Barra l-Park and Ride. Ġifieri għalhekk li besek. Għax bejnietna, jena li nagħmel li waqt il-full-time nagħmel part-time ukoll. Terġa' ara la għalfejn Min? Mhux dan li semmejt int? Laqal. Laqal ġifieri għax tieħu ħsieb qed tagħmel. Sa fimtek għax int tajdlu għaqal. Jien taf x'ngħidu? Hekk jiġi propja fil-verità sewwa, imma fehmni kif jaħdem dan laqal. U għax da meta jiġu n-nies hawnhekk ma tkunx taf jekk hux ġejjin għal-funerali jew inkella tal-linja, allura jindem nilbes hekk. Insomma, meta jiġu x'jismu narafhom mill-ewwel. Insomma, mhux dejjem. Insomma, ma tinduna nimmaġina x'ikunu tal-funerali qed jikbu. Anke jekk titlef tal-linja ta'. Nispjegalek is-servizzi noffri. Jekk ikunu Albert, indoqilhom di ara. Issa kif ninduna għal-funerali. Hop! Naqlab mill-ewwel u jisimgħu di u nitfalhom dal-wiċċ. Ciao Vin. Daw il-ġobbijiet kollha li jibdel ma nafx jien. Fejn jispiċċa. Ma nafx kemm ta' ġi tal-pajjiż. Però ta' ġi tal-pajjiż żgur ħajkun dan il-moll ġdid li għandu. Jiena taf jistgħu nagħmlu xi ħaġa ħelwa. Tiftakara peress li kien hemm il-vapur ġur il-lanċa ta' Mar Samx kien hemm lanċa ġejja oħra sejra. Issa dik ma dix toqgħod. Għandna verżjoni. Oħra ġdida. Morru semja? Ejja, tlaqna. Mor. Għaliex jien? Għax il-punt. Għankun fittis. Araw xi ġmil ta' moll fejn minn hawn ftit tal-ġranet oħra nisperaw li tibda topera il-ferry system ġdida tajjeb. U allura aħna ħsibna
illi ma tibqax tkanta dejjem lanċa ġejja oħra sejra minn taslim għal marsamxet, imma nżidu anke taw fuq. Tafa dik id-diska lanċa ġejja oħra. Ejwa. Jiena arranġajt naqal kanzunetta. Lanċa ġejja oħra sejra minn buġib baqal. Għall-imġar. Għall-imġar, tajjeb, għall-imġar. Jazz Jew kollox. inkella alta. Taslima? Bravo. Minar trafik, minar gar. Fimni, ma tistax tajt minnar traffiku. Il-traffiku fil-bahar, voldri għaw minn ma joħroġ jistat il-ħat, għax tantaw traffiku li ġenninom mek jħorġu jistatu daqxej għal-ieħ. Imma l-menu franka u naqam it-triq. Insomma, ħaddu ċebġata. Kanta bieċa miħaj. Ma la kantax. U għamilna lanċa, u għamilna lanċa. Kanta ent. U għamilna lanċa l-wahda t-nej. Le, xtax ju għal kulħaddi. U għamilna lanċa, u għamilna lanċa. U issa zgur ma jonqosna xejn.